Leħen il-poplu m'għadu jfisser xejn għall-Gvern Laburista. Michael qed jivvota għal dawk li jixtiequ jirrappreżentawhom fil-belt jew raħal tagħhom dawn qed jispiċċaw m'għandhomx ir-riżorsi u s-sapport tal-Gvern biex jagħmlu x-xogħlijiet meħtieġa fil-lokalitajiet. Hekk sqarrew iż-żewġ kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali taż-Żurriq li jażlu li jirtiraw mis-seduta tal-erba' minħabba raġunijiet ta' nuqqas ta' notifikazzjoni dwar xogħlijiet u azzjonijiet min-naħa tal-Gvern. Waqt il-laqgħa l-Minority Leader Kyle Mifsud ara stqarrija f'ismu f'isem il-Kunsillier Nazzjonalista Dino Bonnici fejn fost l-oħrajn semma kif sena il-Gvern naqas milli jinforma jew saħansitra dawwar deċiżjonijiet maqbula. Fost dawn ittieħdu żewġ deċiżjonijiet li marru kontra dak li qabel il-Kunsill u 3 xogħlijiet li l-Kunsill qatt ma kien marraf dwarhom. Iżda minflok qabdu u saru. U kompla jgħid li dan l-atteġġjament qed jimmina x-xogħol tagħhom u jnaqqas il-poter tal-kunsilliera eletti. Dino Bonnici spjega aħjar ma' Net News kif dawn l-azzjonijiet qed imorru kontra r-rieda tar-residenti stess. Letteralment imxebbajn b'din l-attitudni. Ma jistax ikun illi il-Kunsill Lokali illi huwa awtorità, illi huwa gvern lokali qed jiġi maqbuż b'dan il-mod sfaċċat. Kif semmejna fid-dekjarazzjoni hemm lista ta' xogħlijiet li saru f'sena waħda, hemm ħafna oħrajn li saru qabel u li l-Kunsill Lokali ma jkunx infurmat bihom. Kyle Mifsud qal li huma rtiraw mis-seduta b'messaġġ ċar lejn il-Gvern. Idu waslu messaġġ lill gvern li aħna qegħdin hawnhekk mhux biex insaħħnu s-siġġu imma biex nagħtu s-servizz tagħna u l-vuċi tagħna l-residenti Żrieraq talli eleġġewna biex naħdmu għall-lokalità tagħna ta' Żurrieq. Fit-tmiem din l-istqarrija l-Kunsilliera Nazzjonalista irtiraw mis-seduta b'appell għal tibdil fl-attaġġjament tal-Gvern u tal-awtoritajiet konċernati.